Mijiet attendew l-ewwel attività tal-Partit Laburista fil-kampanja elettorali għall-Parlament Ewropew. Fuq fom ħafna minn dawk preżenti kliem sabiħ dwar l-għajta Malta Enerġija Pożittiva. Il-messaġġ huwa pożittiv ħafna. Enerġija tidher fil-Prim Ministru u l-Kabinet u l-membri parlamentari kollha u l-pożittività li jien ngħid għalija dak li għamel kollox tajjeb għal ħaddiema Maltin għas-sinjur u anke l-middle class ukoll. Naturalment, dis-sena kienet fruitful, aħna bl-Ingliż ngħidu fruitful, Volteri għamel ħafna affarijiet, kważi għamel ċerti affarijiet li laqqas bistennejnihom u ma ġiet għall-pajjiż, ġiet għaż-żgħażagħ, naturalment il-futur tagħna issa huwa fil-membri parlamentari. Għandna bżonn aħna nies illi jaqbżu għal Malta. Jiena naħseb li Joe Muscat qed jagħmel affarijiet pożittivi u enerġiku u dik li naħseb jiena. Jiena toġobni ħafna, Joseph Muscat joġobni għas-sinċir mal-poplu. M'hemmx gideb ma jitlob xejn iktar, is-sinċirità sabiħa. Nkunu nafu fejn qegħdin miegħu. Messaġġ sabiħ u jalla l-poplu jimxi u jifhmu bħalma fehmu fl-aħħar elezzjoni. Futura żgħażagħ hu xogħol, ambjent kollox hu. Naħseb li l-gvern qiegħed jaħdem bis-sod biex il-futur taż-żgħażagħ tagħna u tat-tfal tagħna ikun wieħed tajjeb u fis-sod. U żgħażagħ x'jaħsbu dwar l-istess messaġġ? Malta Enerġija Pożittiva naħseb li hija xi ħaġa li kif tgħid il-logo stess ħatkun pożittiva anke mill-kampanja li ħanaraw kif ħatibda llum. Tkun messaġġ li l-partit irid jgħaddi fil-pożittiv bħalma dejjem kien anke fil-kampanji l-oħrajn ta' qabel. Dan il-messaġġ naħseb li hu wieħed pożittiv fejn ħolqot kemm iż-żgħażagħ, kemm ix-xugħ, koll l-etajiet kollha fejn qed juri li dan il-gvern qed jaħdem u kemm biex inħarsu għall-futur tagħna żgħażagħ kemm ukoll tal-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Jien naħseb huwa messaġġ pożittiv ħafna jagħmel enfasi wkoll fuq Malta u l-importanza li aħna ħossuha Maltin. Jiena nemmen li messaġġ bħal da il-pajjiż ħajgwadanja ħafna fejn naraw li l-pożittività dejjem tirrenja u anke l-pajjiż jigwadanja minnu biex fl-aħħar mill-aħħar meta jkun hemm il-kandidati tal-Partit Laburista fl-Ewropa ikunu jistgħu jagħtu messaġġ l-Ewropa s-saħħa kapaċitata l-pajjiż tagħna fl-Unjoni Ewropea. Fil-Pjazza tal-Birgu kien hemm atmosfera ta' ċelebrazzjoni waqda. Fl-istess ħin, il-folla laqgħet b'entużjażmu kbir id-diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat u fuq kollox inħasset enerġija pożittiva.